nixtieq nirringrazzjakom għaliex din id-darba irnexxielna niġbru somma rekord fil-maratona ta' Eddie Fenek Adami ta' 100,494 euro. Grazzi lil kulħadd, il-ħidma tagħna ma taqafx, il-ħidma tagħna tkompli u tissaħħaħ kull ġurnata li tgħaddi. Din kienet iċ-ċifra finali li nġabret matul l-inizjattiva ġbir ta' fondi Awguri Eddie. Propju lejlet 92 sena tal-President Emeritu u ex-Prim Ministru ta' pajjiżna Eddie Fenek Adami. L-ammont sabiħ ta' fondi li jinġabru permezz tal-programm fuq Nets Television ser ikunu qed jiġu investiti fit-tisħiħ tal-medja tal-Partit Nazzjonalista u f'infrastruttura moderna, fost l-oħrajn biex xiri ta' apparat ġdid għall-istazzjonijiet. Din il-maratona ġabet flimkien diversi politiċi u personalitajiet li tul is-snin ħadmu spalla ma' Eddie Fenek Adami. Dan fil-waqt li t-telefonati tan-nies matul ix-xandira ma waqfux. Xita ċara tal-apprezzament li l-poplu Malti Wawċi għadu juri lejn ix-xogħol li wettaq Fenek Adami tul il-karriera politika tiegħu. Intant intervistat matul dan il-programm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch tkellem fuq id-determinazzjoni ta' Eddie Fenek Adami u kif dik l-istess determinazzjoni tispiraħ ta' kuljum sabiex ikompli jaħdem għal ġid tal-pajjiż bħala kap tal-Partit Nazzjonalista bħalma għamel Fenek Adami qablu.